F'lejliet il-Festa tal-Imnarja kien inawgurat ix-xogħol ta' restawru li sar fuq il-Loġġa tal-Palju fir-Rabat, wirt storiku li nbena fl-1696 biex il-Gran Mastru ta' dak iż-żmien kien jintefa' hemm u jitpaxxa jara t-tiġrijiet tal-bejjem, tradizzjoni li għadha ssir sal-lum il-ġurnata. Il-Loġġa tal-Palju kienet fi stat ħażin ferm, b'siġar ħerġin minnha u suġġetta għal vandaliżmu. Wara xogħol estensiv li sar mid-Direttorat tar-Restawr, il-perit responsabbli Mark Azzopardi spjega x-xogħol li sar biex il-loġġa issa għandha dehra mill-isbaħ. Sar xogħol ta' kontra bejt id-Deffun. Mbagħad sar ukoll ħafna xogħol ta' bdil ta' ġebel li jista' forsi huwa iżjed evidenti mix-xogħol li sar fuq il-bejt. Sar ukoll ħafna xogħol ta' milli ta' fili u xogħol ieħor ta' restawr biex ovvjament kemm jista' jkun inġibuha fl-istat li qed taraw llum. Parti mix-xogħol fuq triq ta' wara, partikolarment kien iżjed forsi effettwa iżjed in-nies tal-akwat għax kellna nagħlqu ftit it-triq għal xi ftit ġranet, ma minni ukoll għalkemm kien hemm diffikultajiet. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici żar ix-xogħlijiet li saru u rrimarka kif b'12,600 € id-Direttorat tar-Restawr ħa f'idejh it-tlestija tal-proġett. Proġett li jingħaqad ma' kullana ta' xogħlijiet oħra li huma f'idejn id-Direttorat bħal Kappella tal-Viżitazzjoni f'Tawejda il-Mosta fost oħrajn. Qal li fil-jiem li ġejjin se jinbeda xogħol fuq 5 proġetti oħra mill-iskema ta' restawr f'Ħażebbuġ, Ħamrun, San Ġwan, Santa Luċija u Ħalluqa. Intant, jekk il-Gran Mastru kien jitpaxxa bit-tlielaq tal-bejjem, din is-sena se jitpaxxaw id-dilettanti tat-tiġrijiet tal-bejjem li kif stqarġew żerafa li jieħu ħsieb it-tiġrijiet, it-tlestija tal-Loġġa tal-Palju kien ilu jistennija. L-aħħar 4 snin ma żajnejjiex għax kien perikoluża ħafna. Issa li l-Loġġa lesta ġes sabiħ, id-dilettanti se jitlugħu ġew żgur ħafna minnhom, hawn minnu anzjan jiftakar fil-memorji se jidħolhaw ħajja sabiħa żguru.